Matul l-2023 l-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji MFSA wetqet b'kollox 474 investigazzjoni b'aktar minn kwart l-investigazzjonijiet ikunu relatati ma' persuni u entitajiet li kienu qed imexxu attivitajiet mingħajr il-permessi meħtieġa. Fil-fatt kienu b'kollox 138 investigazzjoni li trattat entitajiet mhux liċenzjati segwiti minn 117 l-investigazzjoni li trattaw investimenti u 112 l-investigazzjoni li kienet titratta attivitajiet marbuta ma' assikurazzjoni u pensjonijiet. Dawn l-investigazzjonijiet inkludu kumpaniji klonjati għad detriment tal-konsumatur, per eżempju. Ma' TVM News il-kap tal-infurzar tal-MFSA Edward Grech ifakkar fl-importanza li l-konsumatur jipproteġi lilu nnifsu. Meta entità tkun liċenzjata mill-MFSA, dik tfisser li l-entità tkun għaddejja minn xogħol ta' regolatorju li l-MFSA tkun qed tivverifika u tikkontrolla l-attività tagħha. Ġifieri da wieħed jista' jiċċekkjah billi jidħol fis-sit tal-MFSA, mfsa.mt, hemm il-reġistru tal-Financial Services, ġifieri ir-reġistru tal-entitajiet kollha li huma awtorizzati u jċekkja hemmhekk jekk l-entità hix liċenzjata jew le mill-MFSA. Wara dawn l-investigazzjonijiet l-MFSA ħarġet 34 twissija, aktar minn nofs l-investigazzjonijiet fl-2023 kienu marbuta ma' dokumentazzjoni li tingħata tard. Fil-fatt f'276 każ irriżulta dan in-nuqqas. Kien hemm ukoll 80 każ ta' scams u 45 każ ta' negozji li kienu qed joperaw bla liċenzja. Il-pija tal-kwistjonijiet kienu marbuta ma' governanza nuqqasijiet fil-kontroll intern abbuż u reati finanzjarji fost oħrajn. Is-Sur Grech għalma TVM News li mimma jippreżentax dokumenti fil-ħin ikollu jinħallas il-multi għalhekk ħeġġeġ sabiex dokumentazzjoni finanzjarji jintbagħtu fil-ħin. Intant fl-istess sena l-entità wetqet 77 azzjoni ta' infurzar 60 minnhom fil-forma ta' multa amministrattiva u f'4 każi sar qbil ta' ħlas. B'kollox il-multi fl-2023 ammontaw għal total ta' ftit inqas minn 445,000 euro. L-aktar li nataw multi kien f'dak li jitratta investimenti hawnhekk kienu total ta' 32 kumpanija multata bil-multi jitilgħu għal total ta' 82,450 euro. 23 entità ta' assigurazzjoni kienu multati 61,900 euro bejnietom. L-irwol prinċipali tal-MFSA huwa li tirregola u tarbel dawk l-entitajiet li qed joffru servizzi f'Malta jew minn Malta. L-entità ma tistax tagħti pariri dwar investimenti iżda l-irwol tal-MFSA hija li tawtorizza proċess rigorus qabel ma entitajiet ikunu jistgħu joperaw. L-MFSA trid taċċerta li kumpaniji li se joperaw f'Malta huma professjonali u mħarġa.